Waqt taħdita bit-tema The Commonwealth at 65 From London to Valletta, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar il-viżjoni tiegħu għall-Commonwealth. F'diskors fil-London School of Economics, il-Prim Ministru Muscat qal li huwa jemmen li biex jinħoloq iżjed involviment f'attivitajiet tal-Commonwealth, il-gvernijiet għandhom itejbu relazzjonijiet bilaterali fis-sentejn ta' bejn il-laqgħat ta' ċogim u mhux waqt li jkun qed isir is-summit biss. Barra minn hekk huwa qal li l-mexxejja għandhom jiltaqgħu informalment fil-marġini tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda. Fuq kollox, il-Commonwealth għandu jkun xi ħaġa ħajja. Allura l-Commonwealth irid ikun mhux fuq il-passat, mhux fuq l-istorja, irid ikun dwar il-futur, dwar x'affarijiet jista' jinkisbu permezz dan in-netwerk enormi. Quddiem udjenza li wrid interess kbir f'dak li kien qed jipproponi, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li hemm tliet mudelli li jistgħu jkunu adottati. L-ewwel mudell huwa li l-Commonwealth jinbidel minn kif inhu u jkun hemm linji gwida ġodda li l-parteċipanti għandhom jirrispettaw. It-tieni wieħed huwa dak ta' Commonwealth fejn il-membri jiddeċiedu li jimxu ma' regoli stretti li jinvolvu d-demokrazija, l-ugwaljanza, reliġjon u anke drittijiet ta' komunitajiet f'minoranza. L-aħħar mudell imsemmi minn Muscat huwa dak fejn fih il-Commonwealth jinvolvi ruħu f'eżerċizzji iżjed regolari u dinamiċi b'tali mod li kull pajjiż ikun offrut iżjed assistenza politika u teknika. U l-proposta tagħna u li l-NGOs bħal Royal Commonwealth Society qegħdin jilqgħu hija l-idea li naħlu inqas enerġija fuq ħafna stqarrijiet u ħafna ġdied fuq kliem tad-diplomazija u morru aktar fuq programmi li jiswew edukazzjoni, programmi dwar kummerċ illi verament juru s-siwi ta' dan in-netwerk enormi. Temm jgħid li l-bidla ma ssirx weħeda jew b'inċident iżda jrid ikun hemm ħidma għalhekk, filwaqt li jemmen li l-Commonwealth m'għandux jirtira iżda għandu jiddeċiedi x'irid ikun.